l-isem baqa l-istess jekk int ma tarafnix. Kultant fil-mera nsib wiċċ li ma jiġbaħnix. Għax wara xhur fuq xhur induq il-ftit jew xejn, bil-pisa x'naqas sew jidirli li rnexxejt. Tuffi ħanadijum festini qatt ma mur, mal-mejda ma sibnix u ġuħ ma jaqbadnix. Risposta tajtum sew il-ilsna sejfun għal, binkejja ħwejġ irmejt u dor ta' sajz iż-żar. Bis l-ommi kwetajt u lil ta' dar bikkint, kif saħti rawatni u kif ftit tard li firt. Arani issa mitfajla ġmilli nef ix-xemx li tisra lup u toffri kemm. Kontet li fissa għabas mixrub la ħeġa jien bħal wart li l-lum mitbir. Arani issa irrid inqum u ma niflax, li flet tarġieti ma nitlax. Li mod tispiċċa nibda mill-lum tirajja tkun għal spat sobin ħarġ il-qudiem. Il-moda ġibek skjaf, il-bluwa ta' żagħżugħ, kemm hu sew li tkun taf u toss il-ġmil tar-ruħ. Arani issa